Inti qabel ħalli U tlaqna, senjuri, dan huwa shooter illum is-sibt u għandi x'jgħidulu meta jkun skola miegħek. Ex-schoolmate. Ex-schoolmate. Kollega. Li dak iż-żmien ukoll kien konna l-avventuri. Min fejġi dal-ġen illi tagħmel faxar sigħat 48 km tal-belli, Għaxar sigħat. mhux aħjar mort tal-birra. Mela, jiena l-ewwel nett birra ma nixrobx, alkohol ġifieri ma nixrobx, sigaretti ma npejjibx u drogi ma noħux. L-unika droga tiegħi hija din l-adrenalina l-avventura. Eqleb. Kif tipprepara ruħek għal biċċa xogħol bħal di? Tipprepara ruħek fiżikament u l-affarijiet li ħattella. X'aħna matul din il-ġurnata għamilna x-xarjajna kemm jista' jkun knowledge fuq daw 48 sit, fiżikament naqra challenging għax trid madwar 19 sigħat fil-ġurnata biex tipprepara ruħek u x'ħadd iekol u tikol tajjeb u torqod, ġifieri kien hemm ħafna preparamenti minn qabel. Hemm xi ħaġa xi waħda li tibqa' hekk speċjali ġo moħħok tiftakara? Mela, avventuri barra minn Malta u Malta b'kollox hemm qisu iktar minn 110. Però l-iktar waħda li niftakar li forsi kienet naqra perikoluża meta tkun diħel ġo tunnel jew warranty, darek mal-blat u zaqqek mal-blat, kultant titneħħi l-helmet, tgħaddi l-helmet, tgħaddi inti terġa' tilbisha. Is-sit min jipprova, inti ovvjament ġib tagħmel ħafna awareness tajjeb, ġifieri twassal ċertu siti lil nies li qasbis jafu bihom. Is-sit min jipprova jastakkalawk, ġifieri jagħmellek il-bsatem fir-roti. Ħafna sander issib kemm minn entitajiet kultant nazzardanijiet governattivi li jippruvaw jalqulek ħalqek. Nixtieq nirringrazzja lill-OPM il-customer care li qed jaħdmu fil-qrib ukoll, però jkun hemm ċertu siti kemm jekk ġieli tkun tħall fuq xi post forsi privat li huwa abbandonat. Però s-sejpi jom minn jipruvi jalqlek ħalqek, però jiena sakemm kun qed ngħid il-verità u l-intenzjoni tkun tajba fejn qed nagħtu wkoll proposti jiena mat-tim tiegħi, m'għandix għalfejn iddejjaq naħseb. Hemm xi post illi taf li jekk mhux se ssir xi ħaġa dal-post ħajintilef hekk. Wieħed li nixtieq verament qed insalvaw diġà postijiet, però hemm villa mistika jgħidula n-naħa ta' swieqi minn għalija li din hija waħedija mużew tal-arti. Għandi dubju jekk hix privata, naħseb li privata. Però tant għandha affarijiet ta' arti ġo fiha li werti tinsalvawha. Kemm il-post taħseb li jent biex jiġu salvat? Mela, Sander, għamil statistika dal-aħħar meta kont qed nipprepara għal din l-avventura. Żorna aktar minn 100, 110 qisu, għamilna awareness mal-gvern u mal-entitajiet u NGOs iktar minn 60 sit u qed naħdmu fuq 22 sit. Biċċiet minnhom diġà salvajnihom u biċċiet minnhom għadhom fil-proċess jew għadu qed jibda, għadu prematur ħafna. Għaliex temmen illi daw il-postijiet li żżur għandhom jiġu salvati. Mela, nemmen illi irridu nemmnu aħna minn fejn ġejna u fejn irridu mmorru. Missirietna ħadu ħafna xogħol biex għamluhom daw, jekk tqis pereżempju biss shelter, daw daqqa ħdej daqqa bil-baqqa minn jaf kemm il-ġimgħa għamlu hemm ġew taħt l-air raids ġifieri. U jiena l-intenzjoni tiegħi u tat-tim żgħar tiegħi madwari huwa illi nippreservawhom, natfuhom il-vandalizmu li għandhom. Ġabdejna ġifieri fosthom shelter ġewwa l-imsida, innatfuhom u ntuhom użu għall-futur tagħna. Ta' ma ħsibx li huwa xogħolok full time, mhux Le. Jieħod li xogħol iktar minn full time, però jiena l-full time tiegħi huwa technician, photographer, ġifieri dan huwa fil-ħin liberu tiegħi nipprova nagħmel naqra ġejt għalina u għall-ġenerazzjoni ta' warajna. Is-segwaġġi tiegħek ta' Facebook. Għajdu. Kif taħseb jarawk lilek u jkollok kummenti negattivi għax jiena f'moħħi affarijiet Pożittivi tagħmel. Mela, kummenti pożittivi kollha ħafna, kummenti negattivi kollha ħafna wkoll. Imma tieni eżempju ta' negattiv eżempju. Pereżempju, peress li tkellem issa ikun dal-gvern, fissim il-gvern li ħor fejkom. Joħdu għadha ħafna politika, però in-nies qed jitalmu qed jaraw li l-intenzjoni tiegħi tat-tim tiegħi hija tajba u dawk li kienu qabel gergru jew jajru illum il-ġurnata qegħdin fuq in-naħa tagħna u anzi jibatunna informazzjoni fejn jaraw affarijiet sejrin ħażin. X'inhi l-avventura li jmiss u dak kulħadd jista' jiġi jgħinek jekk irid. Mela l-avventura li miss ma nkunx nista' niżvela eżatt x'inhi. Kellha ma bqax avventura. Ta' Malta li għandu waħda sejr il-volontarjat il-Kenja, ġifieri within a week nitilqu. U mhux kulħadd jista' jiġi miegħi għax mhux kulħadd huwa deri. Ma jkollok bżonn jien naf xogħlijiet oħra tipo jgħinuk tipprepara kuntatt. Preparamenti jien għandi tim żgħir madwar tiegħi ġifier maħniex għandi nies li huma esperti fil-history, għandi nies li huma esperti jew jiddilettaw fl-AI. Ġifieri hemm tim kbir, però nidher jiena forsi però tim madwari huwa mhux daqshekk kbir ngħidu inqas minn 10, però mhux waħdi. Timma out, tim wieħed. Qed nagħtu il-medalja lilek u lit-tim tiegħek. Grazzi. Tajjeb dawn għalikom u prosit ibqa' salva dawn il-postijiet u jekk tixtuq lil xi ħadd flok is-CNG hawnhekk ibatulna fuq dan l-email address. Narawkom. Grazzi.